L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ilha xhur tgħid li Malta għandu jkollha prezzijiet tal-fjuwil li ma jeżistu mkien fl-Unjoni Ewropea. L-istess għamlet fid-dibattitu parlamentari tal-Erba' fejn kien diskuss il-ftehim ma' Shanghai Electric. Iżda meta l-kap tal-Oppożizzjoni kien sfidat mill-Prim Ministru Joseph Muscat biex isemmi pajjiż wieħed li għandu l-prezzijiet li qed jgħid li għandu jkollha Malta ma kellux ħila jagħmel dan. Iktar minn 12 siegħa wara, l-Oppożizzjoni ħarġet stqarrija li tgħid li l-prezz tal-fjuwil fil-Polonja huwa irħas minn dak li qed tgħid li għandu jkollha Malta. Hawn kien kwotat prezz tal-petrol ta' 92 ċenteżmu il-litru u d-diesel ta' 94 ċenteżmu il-litru. Iżda fi stqarrija maħruġa mill-Gvern kien innotat kif skont il-kejl uffiċjali tal-Kummissjoni Ewropea fil-Polonja kemm il-prezz tal-petrol u kemm tad-diesel huma ta' €2 kull litru. Prezzijiet li allura huma ogħla minn dawk li l-Oppożizzjoni qed tgħid li għandu jkun hawn Malta. Jirriżulta li l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għażlet li tuża sit online fejn l-informazzjoni tinġabar minn kampjun ta' 75 persuna u mhux uffiċjali. L-istqarrija tal-Gvern żidet tgħid li fġieħ kredibilità l-Oppożizzjoni għandha semmi pajjiż wieħed fl-Unjoni Ewropea li llum għandu l-prezzijiet baxxi tal-petrol u d-diesel li skonti għandu jkollha Malta. Dwar dan is-suġġett ikkummenta wkoll il-Partit Laburista li qal li wara l-Partit Nazzjonalista falla lena Malta u ħalla l-pajjiżna dipendenti fuq iż-żejt qed juża argumenti vvintati biex jipprova jnaqqas mill-impatt pożittiv li qed iġib magħha l-istrateġija tal-Partit Laburista fil-Gvern. Strateġija li tassigura kontijiet orħos u arja iktar nadifa. Il-Partit Laburista fakkar kif meta l-prezz internazzjonali taż-żejt naqas b'51%, il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern żied il-prezz tad-dawl u l-ilma b'20%.